Waqt laqa ma' rappreżentanti tal-korpi kostitwiti u l-medja l-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar l-importanza li pajjiżna joħroġ kemm jista' jkun malajr mill-instabilità li ħakmitu. Semma kif is-sena li għadha kemm bdiet hija waħda diffiċli kemm mal-ekonomija tal-pajjiż għall-Unjoni Ewropea u għaż-żona euro. Pajjiżna ma jaffordjax illi jitlef il-ħin fuq kwistjonijiet ta' stabilità. Minnu fil-gvern, min mhux fil-gvern. Minnu l-Prim Ministru, min mhux il-Prim Ministru. Min għandu l-maġġoranza, min m'għandux il-maġġoranza. Issues bħal dawn iridu jiġu deċiżi malar kemm jista' jkun sabiex il-pajjiż jimxi l qudiem. Joseph Muscat qal li minkejja dak kollu li qed jiġri fil-pajjiż, il-Partit Laburista qed ikompli miexi mhux fuq xi mewġa populista, iżda se jkun qed jieħu l-iktar triq diffiċli. Triq iktar diffiċli hija dik li naraw x'verament jaqbel lil pajjiżna. F'dak kollu u fid-deċiżjonijiet kollha li ħajkonna nieħdu fil-jiem illi ġejjin u fis-sigħat illi ġejjin, ħankunu qed tiggwidana prinċipju wieħed li nistgħu nagħlquh f'kelma waħda: stabilità. Joseph Muscat semma se jkunu d-deċiżjonijiet tal-Partit Laburista għażmien li ġej. U għalhekk id-deċiżjonijiet tagħna fil-jiem li ġejjin ħajkunu xprunati dan il-mod li nġibu l-istabilità billi nneħħu malar kemm jista' jkun l-inċertezza li sfortunatament bħalissa qiegħda tirrenja. Joseph Muscat semma wkoll il-Konferenza Ġenerali Annwali li se jlaqqa l-Partit Laburista bit-tema għaqal fit-tmexxija, progress u stabilità. Is-sitwazzjoni li nħakem minnha l-pajjiż fl-aħħar jiem tista' twassal għal sagrifiċċji mill-Partit Laburista. Il-Partit Laburista qed jagħmel dan mingħajr l-ebda kalkoli elettorali. Joseph Muscat temm l-indirizz tiegħu billi qal li għall-Partit Laburista l-interess tal-pajjiż jiġi l-ewwel u qabel kollox.